Artist li jgħix kull parti tas-seklu 20 hekk jiddeskrivi lill-artist Giuseppe Briffa Dr. Christian Attard, kuratur ta' wirja b'aktar minn 100 biċċa xogħol ta' Briffa. Huma xogħlijiet ħafna minnhom minn kollezzjonijiet privati qatt ma deru pubblikament. Briffa għex bejn l-1901 u l-1987. Ħafna jsejħulu l-artist li qatt ma fittex il-fama, l-artist prolifiku, modernist. Il-fama sabitu hi. Modernist fis-sens kif kien japplika żejt fuq it-tila u s-suġġetti li kien jażel kien fost l-ewwel artisti Maltin li beda jitratta suġġetti ġejjin mill-kultura popolari. Imma sabu kolċi rezistenza, kif wieħed jista' jimmaġina, għax kien xi ftit lilin mit-tradizzjoni, sab rezistenza mill-pubbliku li kienet iħares lejh. Sab rezistenza xi kultant fil-knejjes u sab rezistenza fis-suġġetti li kien jitratta. Il-wirja fil-Mużew Il-Ħaġar fir-Rabat Għawdex tiftaħ tieqa fuq il-muża ta' Giuseppe Briffa li ħaditu ma' bosta suġġetti. Il-wirja hija maqsuma f'6 taqsimiet, 2 minnhom jgħid il-kuratur tal-wirja huma b'saħħithom. Briffa li qed jinteressa ruħu fil-kultura popolari, Dum Michel Scerri pereżempju, Eva li qed juża l-Eva bħala skuża biex jara l-mara kif wieħed jista' jpittira fis-seklu 20, u għandna sezzjoni oħra fl-istess solar tal-mużew li titratta il-paradoss nistgħu ngħidu bejn l-ispiritwalità u l-fiżiċità. Kif Briffa fil-verità ma firidhomx minn xulxin, imma rom bħala l-istess ħaġa. Forsi parti interessanti ta' din l-exhibition huma l-sketches ta' Briffa, id-drawings, ħafna drawings. Briffa kien nistgħu ngħidu compulsive drawer, ma jaqaf qatt ipenġi. U għandna xi ħodt minnhom hawnhekk, għandna xi ħodd minnhom pereżempju huma drawings preparatorji, kien jippreparhom qabel ma jagħmel xi kummissjoni. Il-wirja fil-Mużew Il-Ħaġar tibqa' għaddejja sa 8 ta' Settembru.